il-ġimgħa tal-15 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 12, versi minn 1 sa 8. Darba waħda, is-sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruqa. Issa li d-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtaw iż-żbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu: Ara, id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt. U qalilhom: ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu? Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu? Ngħidilkom li hawnhekk hawn minnu aqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu xi jfissru l-kelmiet ħniena rrid u mhux sagrifiċċju, ma kontux tikkundannaw lil minu bl-ħtija, għax bin il-bniedem u sit is-sibt. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jitlob minna il-komandament qazzu jum il-mulej? Jew aħjar, x'inhi l-intenzjoni primarja wara dan il-kmand? Il-kapijiet reliġjużi ikkonfrontaw lil Ġesu fuq dan ir-rigward. Il-mistrieħ ta' jum is-sibt kellu jkun żmien li fih il-poplu jiftakar u jiċċelebra t-tiba ta' Alla u din f'dak kollu li hu għamel kemm fil-ħolqien kif ukoll fis-salvazzjoni tiegħu. Kien jum iddedikat għat-tifħir lil Alla, għall-opra tiegħu tal-ħolqien u l-imejjel tiegħu ta' salvazzjoni lejna. Kellu jirriżulta fil-waqfien tax-xogħol ta' kuljum u biex jipprovdi il-mistrieħ neċessarju għall-bniedem. Id-dixxipli ta' Ġesu ġew imċanfra mill-kittieba u l-Fariżej, mhux għax bdew jaqtaw iż-żbul mill-għeliqi u jikluh, imma għax kienu qegħdin jagħmlu dan f'jum is-sibt, il-jum imqaddes tal-Lut. Fil-waqt li ddefenda lid-dixxipli, Ġesu jargumenta b'referenza għal passaġġi mill-Iskrittura li l-bżonn uman għandu preċedenza fuq kull drawwa ritwali. Fil-ġuħ tagħhom, David u l-irġiel li kienu miegħu kielu mill-ħobs qaddis offrut fit-tempju. Ġesu ikkwota wkoll ix-xogħol li bih il-Lut kienu jagħtu l-qima tagħhom lil Alla fit-tempju f'jum is-sibt. Dan it-tip ta' xogħol għall-qassisin kien ġeneralment jirrikjedi xogħol doppju minn dak li kienu jagħmlu matul il-ġimgħa. Ġesu mbagħad jikkwota mill-ktieb tal-profeta Osea, kapitlu 6, vers 6: Ħniena rrid u mhux sagrifiċċju. Fil-waqt li s-sagrifiċċji ritwali huma importanti għal Alla, il-ħniena u t-tiba bit-tweġiba għal bżonnijiet umani huma iżjed importanti. Inti tonoraħ lil Alla bil-mod kif titratta lil proxmu tiegħek u bil-mod kif tiċċelebra jum il-mulej. Mulej, għatina li nimxu fit-triqatek, fejn hemm l-imħabba u l-erf, m'hemmx biża' u ignoranza, fejn hemm il-paċenzja u l-umiltà, m'hemmx l-arabja u lanqas dwejjaq, fejn hemm il-faqar u l-ferħ,
m'hemmx la kilba u lanqas attakkamenti mal-affarijiet ta' din id-dinja. Fejn hemm il-paċi u l-kontemplazzjoni m'hemmx la l-bżonn u lanqas in-nuqqas ta' mistrieħ. Fejn hemm il-biża' ta' Alla li tħares il-post fejn ngħixu, l-ebda għadu ma jista' jidħol. Fejn hemm il-ħniena u l-prudenza, m'hemmx la eċċess u lanqas ħruxija. Dan nafuh permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.